Insalmilkom. Illum it-tnejn 15 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar it-tieni sinjal ta' Ġesu fil-Galilija. Mulej, nitlaq id-dubji, il-biżgħat u s-supervja tiegħi f'riġlejn ibnek Ġesu. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex tistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ġeddet id-dinja bis-sagramenti tiegħek tal-għaġeb. Għammel il-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u li qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għall-ħajja ta' issa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewwiet ġodda u art ġdida. Ma jitfakkarx iżjed li moddi f'moħħat aktar ma jiġi. Imma qatt jifirħu u jaqbżu bil-ferħ għal dejjem minħabba f'dak li qatt noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalem għall-lena, il-poplu tagħha għal ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxaq bil-poplu tiegħi. Ma jinstemax aktar fija leħen il-biki u lanqas leħen in-niket. Ma jkunx hemm iżjed fija tarbija li tgħix ftit jiem, lanqas xieħ li ma jintelix bil-omor. Għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena u ta' 100 sena ikun il-midneb meta jieħu il-kastik. Huma qatt jibnu djarhom u jagħmlu fihom, iħawlu d-dwieli u jieklu frotthom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr l-Alla. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni u ma ferraħtx l-edewwa tiegħi bija. Mulej tellajt li mill-mewt il-ruħi. Ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Ngħidu flimkien. Nollik mulej għax erfajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu. Faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda omor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, filgħodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Ngħidu flimkien, nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fi sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi imfaħrek għal dejjem. Ngħidu flimkien, nollik mulej għax erfajtni. Fittxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu.
u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq mis-Samarija lejn il-Galilija għax Ġesu stess xehed li profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilija, l-Galilin laqgħuh tajjeb billi l-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa għax huma wkoll kienu marru għall-festa. U reġa' ġie f'Kana tal-Galilija fejn kien biddel l-ilma f'inbit. Issa f'Kafarnahum kien hemm uffiċjal tas-sultan u kellu lil ibnu marit. Meta sema li mill-Ludija Ġesu kien ġie fil-Galilija, marandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu, jekk ma tarawx sinjali u weġubijiet ma temnux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej qabel ma jmut li t-tifel. Qallu Ġesu, mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. U hawn nieżel iltaqgħu miegħu il-qaddejja tiegħu qalulu ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu il-bieraħ fis-seba' sigħat il-quddeni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu ibnek jgħix u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor it-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilija mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Ifir lilek Kristu. Hemm 7 darbiet tista' tgħid fl-Evanġelju ta' San Ġwan meta Ġesu jagħmel dak li normalment insejħulu miraklu. Imma f'San Ġwan jissejjaħ sinjal. U hawn fis-silta li għadna kemm smajna u t-tieni sinjal li jagħmel Ġesu wara dak li kien għamel f'Kana tal-Galilija meta biddel l-ilma f'inbit. X'inhuma dawn is-sinjali? Għaliex jissejħu sinjali x'juruna? Huma sinjali li juruna li Ġesu hu il-Messija l-Iben ta' Alla. Fil-fatt, San Ġwan fl-Evanġelju lejn l-aħħar hekk jikteb u stess jgħid li hemm ħafna sinjali oħra, imma dawn li kitibhom biex intom temnu li Ġesu u l-Messija l-Iben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. X'naraw dawn is-sinjali ta' Ġesu u hawnhekk fis-silta tal-lum? Dejjem tolqotna kif Ġesu il-kelma u l-azzjoni huma maqudin flimkien, m'hemm ebda separazzjoni. Il-kelma tiegħu hija qawwija, il-kelma tiegħu isseħħ. F'rakkonti oħra ta' fejqan, Ġesu ġieli imittidu fuq il-persuna jew jidħol fid-dialogu magħha jew inkella jmur fejn il-persuna biex ifejjaha. Imma hawnhekk kull ma jgħid huwa lil dan l-uffiċjal tas-sultan mur ibnek ħaj. Daqshekk. U dil-kelma isseħħ. Tantu hekk illi meta l-uffiċjal telaq jiltaqa' mal-qaddejja u jgħidulu eżatt l-istess kliem, ibnek ħaj. U meta beda jaqleb għall-aħjar għax kien se jmut, propju meta Ġesu qal din il-kelma. X'naraw fl-uffiċjal tas-sultan? Mal-bniedem mexa, mar,
lejn Ġesu biex isibu ħalli ifejjaqlu l-ibnu. Bħal kull ġenitur illi julitu ma tant eżis dan kellu ibnu qiegħed ħażin se jmut u rrid li Ġesu ifejqu. U meta mar ħdejn Ġesu għamillu talba, għallu biex inti tinżel ħalli tfejqu, rridu jmur. X'għamel Ġesu? Ġesu ma marx. Ma qallu mur ibnek ħaj. U dar raġel flok għamel f'qalbu dispeċih qal inutli qatt niġi biex ngħidlu ħajġi miegħi ħajfejjaqli l-ibni għax ma jridx jiġi. Idinna l-Evanġelju emmen fil-kelma ta' Ġesu u telaq. Hemm l-iktar ħaġa importanti, emmen fil-kelma li qallu Ġesu. U fil-fatt kellu l-konferma kemm din il-kelma li qallu Ġesu seħħet, kienet kelma vera, u l-Evanġelju jgħid emmenu u l-familja kollha tiegħu bis-saħħa ta' twemmin tiegħu. Hawnhekk fl-Evanġelju għandna ħafna affarijiet sbieħ li anki jgħinuna f'ħajjitna. L-ewwel nett illi niftakru li aħna nemmnu f'Ġesu li huwa ħaj, li l-kelma tiegħu hija qawwija, li l-kelma tiegħu isseħħ. Imbagħad aħna nħarsu lejn dan l-uffiċjal tas-Sultan nitalmu minnu kemm tiswa li jkollna fidi fil-kelma ta' Ġesu. Fidi tfisser li aħna nserħu fuq il-kelma qabel ma naraw li dak li qed jgħid Ġesu jseħħ, imma nserħu fuq li jgħidu u jkollna din il-fiduċja sħiħa fih. Fil-fatt, meta jkollna l-għajnejn tal-fidi hemm ħafna sinjali li llum iseħħu. Jiġifieri li l-kelma ta' Ġesu sseħħ f'ħajjitna llum. Jekk aħna nfittxu affarijiet sensazzjonali aktarx li nibqgħu diżappuntati jew nkella nibdew naraw dak li m'hemmx. Imma jekk aħna jkollna dawn l-għajnejn tal-fidi nindunaw li l-kelma ta' Ġesu sseħħ illum u jeżistu llum anki dawn is-sinjali li jfakruna li Ġesu ħaj u li jgħinuna biex nemmnu fih. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li aħna jkollna fidi sħiħa f'Ġesu li huwa ħaj u li l-kelma tiegħu isseħħ. Ejju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xxandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex issaħħaħ fina il-fidi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex bil-grazzja tiegħek narfu s-sinjali tal-ħidma tiegħek fl-istorja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fid-tbatija tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed jaqdu lill-morda biex inti tgħinhom fil-qadi tar-responsabbiltajiet tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull mument tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li llum qed jiċċelebraw eluq snilhom illum jew dawn il-ġranet biex inti tberikhom u tħarishom u tgħinhom biex fil-ħajja tagħhom ikunu dejjem qudiem miegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem,
biex inti tilqaħħom fiħdanek, tagħti il-faraġ lil familjari tagħhom fit-telfa li sofrew nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-lej is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex niksbu l-frott tas-sagrifiċċju li nofrulek ħalli f'din id-dinja neħilsu mill-ġibdiet tad-dnub u niġġeddu bil-ġid tal-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk ma' qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat-il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-silli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaloliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna tobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek Mulej jagħtuna l-ħajja, iġedduna u jqazzuna u jwassluna fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-Mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-Mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-Mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-Mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera rweħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna mill-nar tal-infern u ġenera l-rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna mill-nar tal-infern u ġenera l-rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu
Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid intkib fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-mnoħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santis Morina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħluwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Mazza Marija. Itlob għalina. Mazza Alla. Itlob għalina. Mazza 17 bejbiet. Itlob għalina.
ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba di marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' d-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. enna lina, Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistħoq dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slima lik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana grazzja ħnina u koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem mażis tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Matul dan ir-randan, il-Knisja nediet il-kampanja Itmaw libbes biex tajn lil dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Jekk tixtieq tajn lil tfal, koppji anzjani jew familji billi tipprovdilhom ikel bnin jew ħwejjeġ jilbsu, idħol fil-website diakonija.org. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min ikun imsejjaħ jieħu l-vaċċin jagħmel dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Nawguralkom il-ġimgħa tajba. Insellmilkom.